Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missir, tal-Iben, tal-Spiritu Santu, Amen. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti u narfu ħtijietna biex niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri qaddisa. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Santu Wistin. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox fil-komħuti li ngħaddib ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-mil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, il-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffinna rubietna u jwassalna fil-ħajja dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Spiritu li bih imlejt l-Isqof Santu Wistin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-aġġ għalik biss, għajn tal-erf veru, u nfittxu lilek biss missier l-imħabba qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ani mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, Kristu ma batniex biex nammet, iżda biex inxandar l-Evanġelju u mhux bi kliem l-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluwa għal dawk li jintilfu, imma għal dawk li salvaw għalina hija l-qawwa ta' Alla. Palma hu miktub, neqret l-erf tal-orrif, inwarrab id-den tad-denin. Fejn hu l-għaref? Fejn hu l-iskriba? Fejn hu l-filosfu ta' din id-dinja? Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja? U billi fl-erf ta' Alla id-dinja berfa ma rfitx lill-Alla, Alla oġbu jissalva lil min jemmen bil-bluwa tal-predikazzjoni. Għax il-lud jitolbu sinjali u l-Griegi jfittxu l-erf, imma aħna inxandru il-Kristu imsallab, skandlu għall-lud u bluwa għall-Griegi. Iżda għal dawk li huma msejħin
sew Lut u sew Grigi, Kristu huwa il-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Jixirqilhom ifaħru in-nies sewa. Faħru l-mulej bid-daq ta' ċetra. Għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Flimkien bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel. U jħobb id-dritt u sewa bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Il-mulej jixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma il-fema tal-mulej tibqa għal dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Flimkien bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Isru u jitolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tiqfu quddiem bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu din il-parabola. Is-salda smewiet ixebħuha ma' 10 xebiet li ħarġu bl-imsieba tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt il-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. Il-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjat. Ara l-arus u ħorġu il-qowħ. Dawk ix-xabbiet għamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin: għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu: għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għan tal-ħanut u ixtru għalikom. Xħin dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għal festa ta' tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xabbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħinna. Iżda hu weġġibhom u qal: tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Ħuti eżis dini għall-kelma tal-mulej. Il-tifil lilek Kristu. Ħuti eżis dan l-Evanġelju huwa impenjattiv ħafna għal min verament jaraf l-utilità ta' Kristu fil-ħajja tiegħu. Dawk li jarfu verament li għandhom ikunu xieda soda ta' dan Kristu u t-tagħlim tiegħu, dak ma jkunux tal-biċċiet, insara tal-biċċiet, imma insara vera, insara autentiċi, insara maturi, insara responsabbli. Għaliex? Għax dan
huwa il-każ fejn aħna nkunu l-ambaxxaturi il-kelliema vera ta' Kristu. U għalhekk rridu jkollna il-moħħ ta' Kristu kif jgħidilna San Pawl. Il-lingwaġġ tagħna għandu jkun dak ta' Kristu biex verament nagħmlu impatt fuq dawk li jkunu qed jisimgħuna. Aħna fil-każ ta' dawn il-5 verġni boloħ ma nistgħux inkunu dawk li nidru għal xi ħadd, nitolbu għal xi ħadd, naħsbu f'dak li jkun, ma min-naħa l-oħra id-deċiżjoni finali ma jista' tkun tagħna imma ta' dak li jkun. Jiġifieri dawn li ma kinux preparati biex jilqgħu lill-arus huma dawk li ma jkunux daqshekk konstanti fil-fidi tagħhom, fl-opri tajba tagħhom. U għalhekk ir-relazzjoni ma' Kristu ma tkunx l-istess bħal ta' dawk li dejjem jagħtu verament xhieda minn qalbhom ta' Kristu u tal-Knisja tiegħu. Dawk li verament jixtiequ li jimxu wara Kristu, jridu jimpenjaw ruħhom, jerfgħu salibhom, jiġu lilhom infushom u jimxu wara Kristu. Dawk li ma jagħmlux differenza bejn it-tagħlim ta' Kristu u t-tagħlim tad-dinja, awtomatikament se jaslu fi stat fejn jitfixklu. Għal-jom ċesri u Kristu huma l-istess inkwantu ta' għotja. U fil-każ ta' hawnhekk narawha ċara. Tbedu minni, jiena lilkom ma nafkomx. U għaliex ma jarafhomx Kristu l-dawn li huma li mhumiex uffiċjalment impenjati sew fit-tagħlim, fix-xhieda, fil-missjoni ta' Kristu. Għaliex dawn mhumiex f'kuntatt kontinwu, dialogu sinċir ma' Kristu. Meta aħna miftuħin verament għal Kristu, narfu il-bżonn li nimpenjaw ruħna kontinwament. Dawk il-verġni għalin mhux biss kollhom il-musbieħ, imma kollhom iż-żejt ukoll. Kienu jafu kemm hu importanti għalihom l-arus li mhux biss jiġi imma jilqagħhom ukoll, jarafhom ukoll. U dan huwa l-każ tagħna li mhux biss immorru il-Knisja u nisimgħu l-kelma tal-Alla, imma rridu npoġġuha fil-prattika. U meta aħna se npoġġuha fil-prattika, awtomatikament qegħdin nkunu dawk illi dejjem lesti illi narblu sewwa dak li qiegħed jgħidilna Kristu fil-kuxjenza tagħna. Dak li l-Knisja tisħaq dejjem li għandna nagħmlu. Sant Wistin kellu l-ommu titlob għalih għal 30 sena sħaħ kien mal-Manikej fl-aħħar mill-aħħar. Imma fl-aħħar sab illi qalbu ma tistax tistieħ jekk mhux fil-mulej. Kien tard wis skontu, imma fl-aħħar sab it-triq li waslitu għal Kristu. Kemm hu sabiħ l-aħwa illi aħna wkoll għal kemm ikonna momenti diffiċli jibsin fil-ħajja tagħna, imma narfu illi dak li huwa dejjem fina huwa dejjem lest li jenna. Ejjew għandi intom il-koll tinsabu mħabtin taqlin u jiena nsarraħkom. M'hemmx opzjoni oħra. Dan Kristu jaf x'għandna bżonn, jaf li aħna debboli fil-ħajja tagħna u għalhekk jerfana dejjem ħalli nkunu nkomplu it-triq li hu fassal għalina dik il-missjoni sabiħa li hu tagħna li nkunu nsara, li nkunu dawk li nikkonoxxu il-misteru tas-salib, il-qawwa tas-salib. Dawk li ma jarfux il-qawwa tas-salib iħarsu lejn tagħlim tagħna l-insara bħala bluwa. Imma ma ninsew qatt l-aħwa illi is-salib li salvana, is-salib li tagħna dik l-identità vera ta' vera nsara. U għalhekk jixraq illi aħna wkoll inkomplu nimpenjaw ruħna, mhux bil-biċċa, imma bil-kuntratt komplet li għandu jkollna malla u mal-Knisja. Meta aħna sa nkunu dedikati għal Kristu, l-oħrajn jarfuna li aħna tiegħu. Għaliex? Għax mill-attitudni tagħna, mill-lingwaġġ tagħna, mill-mod kif ngħinu l-ħadd ieħor,
mill-mod kif b'kompassjoni u komprensjoni nesqu lejn ħadd ieħor. Nkunu magħrufa, nkunu ninarfu li aħna ta' Kristu. Ejjew illum nieħdu din id-deċiżjoni tant sabiħa li nkunu verament segwaċi ta' Kristu. Segwaċi li nafu inferħu, nafu nagħtu ħajja lil ħadd ieħor bl-eżempju tagħna kif ukoll bil-fidi soda tagħna. Dawk il-frijaj li għalkemm ikunu mazzokk imma ma jipprodux il-frott bżonjus, dawk jiġu maqtuwa u mitfuha n-nar. U jista' jkun li aħna wkoll jiġrilna hekk. Għalkemm ngħidu li aħna nsara, għalkemm ngħidu li aħna m'għamdin. Jew illum nieħdu dik id-deċiżjoni finali li ċ-ċentru tal-ħajja tagħna għandu jkun Kristu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Aħna nroddu ħajr lill-Alla llum għal merti kbar ta' Santu Wistin, nitolbuh jagħtina l-grazzja li nitbedu minn kull ħażen u ma nħallux il-passjonijiet tagħna jelbuna, ħalli nimxu dejjem aktar il qudiem fit-triq tal-qudusija. Qaddes mulej il-Knisja tiegħek u żejjina b'kull ġmiel biex tidher qudiem id-dinja dak li kien jara Santu Wistin u tassew is-salda ta' Kristu l-arusa tiegħu l-insara kollha. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Iġbed lejk mulej lup il-bnedmin kollha biex fik isibu tmiem tax-xewqat kollha tagħhom għax kif jgħid Sant Wistin għamiltna għalik mulej u qalbna ma ssibx kwiet qabel tisrieħ fik. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Sejjaħ lejk dawk li minħabba dnub jinsabu l-bot minnek biex niedma u sobina ma Santu Wistin jistqarru li jiddawru maħabbewk int ġmiel hekk antik u hekk ġdid. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Daħħal għal festa tat-tieġ tiegħek fis-sema lil dawk kollha li tul ħajjithom fid-dinja kellhom dejjem l-imsiebaħ tagħhom imħejjija biex jilqgħuk meta tiġi. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatina d-dejn u l-ħeġġa ta' Santu Wistin biex insaħħu dejjem aktar il-fidi tagħna u b'dawl il-grazzja u b'tama sħiħa ngħixuha tul ħajjitna kollha ħanatu kull ġid u kull tifħir. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna il-talb kollu ħeġġa tal-poplu tiegħek u għatina bit-talb ta' Santu Wistin li nkunu l-koll qalb waħda fl-imħabba tiegħek u ngħixu fis-sliem tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġi tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbu. Aħna nċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna għalina mulej biex dan is-sagrament tat-tieba tiegħek ikun għalina s-sinjal tal-għaqda u tar-rabta fl-imħabba
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira ta' sew mulej Mister Qadis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr. Għax il-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-sal ta' smewiet jissa infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb għax bija terġa' issaħħaħ lill-bniedem għal qudusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġrid ta' dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Żewġti, ismewiet u l-armija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex fil-rajjibati, ħal-ħobsa til-ħajr qasam tal-id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik l-ħalkalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-pati ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-medmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti jeżis, dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bil-ferla u minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li n-nardiju tisem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14 mal-Arċisqof tagħna Charles ma' l-Isqof Joseph l-Awżiljarju li qed jgħinu u ma' l-Isqof Tawdex Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej fil-mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu qaddisin kollha, speċjalment Sant Wistin, li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier ta' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa il-koll aħwa fi Kristu ngħidu kit-talbek sabiħa li hu nnifsu għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna ħbietna bħalma naħfru minnu ħati għalinna, la daħanix fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-den. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem id-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li
Mulej Ġesu Kristu bina l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Spiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisna minn ħtijietna kollha u minn kull ħażen. Żommna dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfirdu minnek. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostoli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li neħħi d-dubiet tad-dinja ħeninu ma dawk li mistiedna għaddi l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saf tiegħek, iżdej bis-kelma waħda u ruħi tkun infejja. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-mulejjiet l-mallem ta'kom wieħed hu il-Messija u intom il-koll aħwa. Nitolbu l-aħwa. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu biex aħna il-membri tiegħu ninbidlu f'dak li rċevejna. Ibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Eben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Nċentraw fuq il-misteri tad-dbatija. Fl-isem tal-missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ere l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum waħfrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria għal-Missier l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misterju minn tad-dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa,
Imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikontemplaw fit-tielet misteri minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikoll li titinti kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum wafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirka inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikontemplaw fir-raba misteri minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikoll titent kif is-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina l-lum, waħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imberk inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imberk inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbierka inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija, is-sinjur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misterju minn tal-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikoll titent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, waħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbierek inti fost nisa,
imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisna Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għalix aħna it-turufnati u liet Eva. Lilek nitnedu, aħna nibku u noflu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwar lejna dawk lajnejn tijak tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijak. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti f'smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulu titint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, wafrilna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja Marija s-sinur miegħek, imberkintu fost nisam bilek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-rwieħ tal-purgatorju, għatijom u mlej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistgħu il-paċi, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattalb tana, Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja talla, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. l-iżjed safja, Itlob għalina. l-iżjed nadifa, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tana, Itlob għalina. amara tal-Spiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultan tal-anġli, Itlob għalina. sultan tal-patriarki, Itlob għalina. sultan tal-profeti, Itlob għalina. sultan tal-apostli, Itlob għalina. sultan tal-martri, Itlob għalina. sultan tal-konfessuri, Itlob għalina. sultan tal-verġni, Itlob għalina. sultan tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultan amnista minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultan mtella s-sema, Itlob għalina. sultan tal-Rosario Mqaddes, Itlob għalina. sultan tal-familja, Itlob għalina. sultan tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tal-tneħħi nubiet tad-dinja, Affrilna nitolbuk mulejn. ħaruf tal-tneħħi nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulejn. ħaruf tal-tneħħi nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilna għaddija tijak mulej, Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqadsa u glorjusa Marija dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa
u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba ta' San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, ntolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe, slem għalik għarris tal-fedej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek l-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. Santu Istin, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu is-Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-mqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.